Wasal iż-żmien li kulħadd jagħti semu għal pajjiżna. Jekk kulħadd jagħti semu, nistgħu nelbu din l-isfida u l-poplu Malti jingħata lura il-pajjiż li jixraqlu. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien qed jindirizza attività politika f'Ħattart. Jekk kull wieħed u waħda minna jagħti is-sem tiegħu, allura iva din l-isfida kbira kemm kbira nistgħu nelbuha u lil poplu Malti tassew nerġgħu nagħtuh pajjiż li jixraqlu. Simon Busuttil irrefera l-aħbar li l-Avukat Ġenerali kien ilu sena jaf li Keith Schembri irċieva tixħim mill-beħ tal-passaporti. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jappella l-Avukat Ġenerali biex jekk qed ikun sfurzat imur kontra l-Kostituzzjoni għandu jkun raġel u jitlaq minn din il-kariga qabel iħammġu lilu wkoll. Jiena nappellalek illi tiftakar illi anki int il-ġurament tiegħek ħadtu lejn il-Kostituzzjoni ta' Malta u jekk tħossok illi dawn qed iwasluk biex tiġħad biex tikser il-ġurament illi ħadd lejn il-Kostituzzjoni ta' Malta, allura do the right thing. Kun raġel, uża l-irġulija u itlaq qabel ma tħallihom iħammġu lilek magħhom. Meta kien qed jitkellem dwar il-każ ta' Lee Grant, Simon Busuttil ikkundanna l-attakki li qed isiru fuq l-integrità tal-whistleblower u talab lill-Pulizija biex tagħti protezzjoni minnu fih lil din il-persuna. Jiena jgħid pubblikament illum nitlob lill-Pulizija sabiex jaraw illi jagħtu protezzjoni sħiħa lil din il-persuna u lil familja tagħha. Nirrepeti, jien nippretendi illi din il-persuna tingħata il-protezzjoni sħiħa minnu fih mill-Pulizija. U nżid, jekk din il-persuna jiġrila xi ħaġa, jekk din il-persuna tazzardaw tmissuha, jekk din il-persuna tazzardaw tamlula xi ħaġa, aħna se nżommu lil Joseph Muscat personalment responsabbli. Qed nagħmilha ċara. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li post Joseph Muscat mhux fil-politika u appella lid-deputati tal-Partit Laburista biex fġieħ is-sewwa ineħħu lil Joseph Muscat illum qabel għada. Għamlu, nappellalkom dak li hu sewwa, dak li hu fl-interess nazzjonali. Għamlu dak illi pajjiżna għandu bżonn, fġieħ is-sewwa, fġieħ pajjiżna, neħħuh u neħħuh illum qabel għada għaliex post Joseph Muscat mhuwiex fil-politika u jekk ma tneħħuhx intkom se jħammeġ lilkom ukoll. Quddiem din il-kriżi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil b'numru ta' wedi ċari. Il-weda li ssir investigazzjoni kriminali fuq il-każijiet ta' korruzzjoni u l-weda li ssir ġustizzja ma' kull min qed isofri u ħaq ma' kull min wettaq inġustizzji. Mal-ewwel ġurnata tal-ħatra tiegħi bħala Prim Ministru ġdid ta' Malta jiena nordna investigazzjoni kriminali f'dawn il-każi oxxeni ta' korruzzjoni il qegħdin naraw qudiemna. Mal-ewwel ġurnata. Ara ħadd ma jaħseb li aħna ser nagħlqu għajnejna għall-oxxenitajiet illi qegħdin jagħmlu dawn. Il-weda li jsir tibdil fl-istituzzjonijiet biex dak li ġara ma jerġax jiġri anke jekk ma jkunx hemm gvern nazzjonalista. Flimkien ma' din, il-weda li min imexxi dawn l-istituzzjonijiet jinħatar b'2 terzi fil-Parlament biex ikun assigurat li jinħatru nies serji u integri. Il-weda ġdida li jinħatar maġistrat speċifiku għal-investigazzjonijiet dwar il-korruzzjoni. Lejn tmiem l-attività politika Simon Busuttil li tenna l-istedina tiegħu biex kulħadd jingħaqad flimkien it-tnejn fil-mass meeting fi Spinola biex kulħadd jagħti sinjal ta' tama ġdida għal pajjiżna.